Fil-rigward tan-negozji żgħar aħna diġà tkellimna qegħdin ngħidu illi rridu illi allura naraw kif nistgħu insibu mezzi kif ngħinuhom. Tkellimna dwar il-kontijiet ta' dawlu ilma li anke lin-negozji żgħar jistgħu jekk inħadmu aħjar jiffrankaw il-flus mill-flus li qegħdin jinsterqu għaliex anki n-negozji żgħar dawk li ma jikkonsmawx aktar minn 85 units kuljum qegħdin jinsterqu mill-kontijiet ta' dawn ilma maħdumin ħażin. Ex-qar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wara żjara li għamel l-erba' filgħodu fil-Monti ta' Birkirkara fejn tkellem ma' diversi residenti Karkariżi bejjija li kienu armati kif ukoll nies oħra li kienu qegħdin jixtru. Kienu bosta fil-fatt dawk li ringrazzjaw lil Bernard Grech għall-inizjattiva tal-Partit Nazzjonalista sabiex il-poplu Malti wawċina tal-ura l-flus li nsteraq mill-Gvern Laburista brabta mal-kontijiet ta' dawlu l-ilma. Ma' Net News Bernard Grech tenna wkoll sentiment komuni fost dawk li tkellmu miegħu waqt din iż-żjara. Nies bla dubju qed tieħu pjaċir li qed toħroġ, hemm min jgħidlek ġej dawra, min jiġi jgħidlek ġej nixtri bżonnijiet. Fil-waqt li min qed ibih jgħidlek in-nies qed jixtru biss il-bżonnijiet u allura qed iħarsu anke lejn il-vouchers bħala possibilità li jdawru anke r-rota ekonomika tagħhom. Waqt din iż-żjara Bernard Grech intlaqa wkoll mill-propostu ta' Birkirkara Dumpol Carmel Vella li miegħu żar il-Mużew tal-Kolleġġjata Bażilika ta' Santa Elena. Fil-mużew Bernard Grech tkellem fost l-oħrajn mal-President tal-Għaqda tal-Ħbieb tat-Tempju Elenjan Manuel Sammut. Matul din iż-żjara Bernard Grech kien akkumpanjat mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus, id-Deputat Beppe Fenek Adami, Kunsillira tal-Partit Nazzjonalista f'Birkirkara, rappreżentant distrettwali fis-sem minn distrett kif ukoll mill-kandidati Justin Xkembri, Michael Axaq, Dorian Xiberras, Angelo Mikallef kif ukoll Elix Perici Kalaxxone.